Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Il-wirja Color, Form and Composition ġewwa l-MICAS ix-xhieta tal-influenza kbira li Milton Avery għandu fuq l-arti kontemporanja. Għal sen oħra il-belt Valletta qed tieħu l-ħajja waqt Christmas in the Capital, bit-toroq mixewla u divertiment għaddej f'dan iż-żmien speċjali tas-sena. Il-Malta Youth Orchestra se tiċċelebra il-miliet b'kunċert fit-Teatru ta' Sant'Agata ġewwa Rabat, b'mużika minn Tchaikovsky u Charles Camilleri fost oħrajn. Ilqa is-sena l-ġdida b'kunċert fil-qalba tal-Kottonera bis-sem ta' Kantera, Matthew James u Ira Losco, bi preżentazzjoni ta' Ray Kalleja u Dorian Mamo.